Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Max tal-li għajt l-istedina tagħna. Grazzi lilek ġbin, thank you. Għandkom armat vera sabiħaw. Vera top din. Ta' Mirko. Ta' Mirko. U aħjar minn żgur x'għandna noqogħdu nżarmaw u narmaw kull darba tgħix kemm neħħess li jaw, imma le vera proset. Armati vera tajjeb. Għandek xi storja li interessanti. Iktar mill-istorja għax nafri intkom tipo nixtieq nibda ngħid intkom tal-naf u rajt l-affarijiet tagħkom u titlu ħafna jisu fl-spiritualità tal-bniedem. U għala volja vera ħna kollu ċajt u kollu nejk, fejna seri nistaw nkunu seri u għemżon nkunu seri. U aħna, Malta nasibba vera pajis spirituali u religjus ħafna. Jiena, miskina ommi vera provat, għax they're really devout Christians, ġifiri big time. Minna tipo fidi, min mandi xej, mandiġ dak il-fidi eżagġerat. Imma però fan li janaf, istan nemmen ħafna fil-karma. Karma dik il-ħaġa li if you give something good returns to you. I really believe in it. U nemmen ħafna u koll jisu fil-mirakli sa ċertu punt, jisu dak il-ħaġa li jem higher power. Et jarana u et jgħat fuqna u jista jiddeċidi xie jisiru ma jsirx dik nemmen il-Cosmic Trickster. Le. Jew Cosmic Prankster. Cosmic Prankster le, għandix ideja. I don't look into this detail, musa nazzar dan għajt li iffissat f'daw l-affarijiet, imma nemmen, infatti, u nemmen bil-raġuni, għax jina ġrat li bitxa li għadni nħossa ġo qalbi ġifiri, big time, daka kont il-tqajt mal-mara, konna jisu kien jannar ta' 2014, kont għadni kifet n-lesti biex jena ħansifer u nistudja l-Erasmus barra, kont ħanamel 6 xhur l-Erasmus. U tqajt mal-mara, bdejna nitkellmu, whatever, u din stja ma nafx men ma l-ewwel klikjajt, dina lija, u rrid nara x'nagħmel biex nakwista, ma kelli bżonn insifer, u insomma tkellimna u spiċċajna ltqajna u morna, u ħadd l-ewwel date ħriġt u morna vera bomba, amazing, dak il-feeling ta' ġewwa bil-fors tipu xi ħaġa bigger than me, għax il-connection ta' soulmate kienet verem. U mort ħadd dar, tajta good night kiss, insomma, u mort id-dar, bat merġax qajt magħha bel kellna nsifru, u kelli nsifer. U sifrit 6 xhur u non-stop imparla fuq Skype u WhatsApp u whatever, we were really communicating very close, u jisal il-bond bdiet tikber, you know? Kont iktar ħerqamela biex tarħa. Le, 100% konti għalċ insane, ma tantx kelli flus, ma stajx nerġa' niġi lura Malta u hekk, allura kelli nistenna. Mbagħad ġejt lura Malta ġifieri 6 xhur wara, kienu jisom Ġulaj, u ġejt lura, u meta ltqajt magħha ġifieri mal-ewwel ferħ eżaġerat, u mbagħad sirna nafu li kienet pregnant u aħna qatt ma milna xejn, ġifieri di qatt ma missejta kemm bowwisna ftit tipo biss daqshekk. Kif jista' jkun? Ma nafx dik hija għalhekk qed ngħidlek il-higher power is something phenomenal u ma nafx xiex u kienet u mhux tali kienet pregnant, kienet diġà 9 xhur pregnant f'Ġulaj u konna ltqajna Ġanwari aħna. Mela bħal Kristu. Aħjar minnu għax avvanzajna l-proċess tal-evoluzzjoni tan-natura, ġilna l-proċess tan-natura, ġdina kont il-nafa 7 xhur u f'9 xhur kienet 9 xhur pregnant, ġifieri amazing. U kellna baby u issa din ngħixu ħajja spettakolari u hekk tal-bliħ. U
ġibtlek ritratt infatti issa tal-għalhom ir-ritratt dana infatti jiena ma' ġemol il-tifel tagħna unħobbuh ta' vera u ma nistax nemmen kif dawn affarijiet isiru kif in-nies ma jemnux jiġifieri li hekk. U di wkoll biex ikolli ngħid il-mara l-ewwel darba li qatt għamlet biex niftehmu kienet miegħi. Jiena rajt ir-ritratt, ma ċert li tiegħek jew. Ejja, le żgur, mela din mara ħad tikdib li tipo bil-fors. DNA u hekk. Le, m'hemm bżonn DNA għax jiena nemmen nemmen. Fattur żgħir fil-kulur. Lex, ma le, dak m'għandux x'aqsam, dak għax ritu. Il-higher power, hemm minn hemm, ma nafx hemm, ġifieri tana dan il-rigal li di mhux se tiktib li żgur, ma tara xejn. In-nisa li jħobbu l-ġiel qatt ma jikdbu lil ħadd. Daw di tħobbni wisq u wedaw miegħi. U issa din jiena Ġamal, u mbagħad hemm Enrico, hemm Silvio, hemm Juan u hemm Joao. Daw it-tfal tagħha oħrajn li ġew b'miraklu, ma nafx kif. Qegħdin familja kbira nieħdu pjaċir u hekk. U ma nafx, ma sax nispjega ruħi, għalhekk nemmen f'dawn l-affarijiet. U hens il-karma għax kont tajjeb f'ħajti u issa għandi balla spejjeż x'nagħti u qed nagħti ħafna nies fil-futur. Grazzi JD tal-qajt l-istedina tagħna, għadna kemm smajna ta' Max kienet affaxxinanti żejjed. Le, isma' ngħidlek Max għadda minn dawn l-affarijiet jħallu ċertu impatt fuqek. Imma ġieli provajt tiftaħlu għajnej. Ħanejdlek, meta bniedem ikun mitluf dik ċertu fidi, ma tħobbx tħassarlu għax taraħet jgħix ħajja kuntenta, taraħet jgħix f'ċertu paċi, allura Pal-dawta tal-fletertu. Eżatt, ma nħobbx per ħanejdlek waħda, jiena ma ntix daqshekk tort, l-ewwel nies nirringrazzjak tal-istedina għaliex ħafna minn nies jaħsbu li aħna niġu nitnejku minn kollox meta fil-verità ċertu affarijiet ma tistax tinjorhom. Nieħu minni jiena pereżempju huwa xi ħaġa li nistaqsi imma l-paranormal jeżisti jew kont nistaqsi għax illum il-ġurnata jiena mill-esperjenza li għaddejt jiena kważi ninsab konvint u ngħidlek il-għala għaliex darba minnhom pereżempju aħna qabel immuvjajna ġo l-appartament li qed noqogħdu issa jiena u l-mara tiegħi. Konna noqogħdu ġo din id-dar illi kienet tan-nanna tiegħi u din id-dar kienet orajt vera għax ħafna min-nies jgħidulek imma x'inti ħatibda issa id-dar kienet house of character u għax id-dar kellha l-ħitan hekk u ħatibda tkun isu affarijiet ġejjin l-affarijiet tal-biża' imma titgħaddi minnhom dawn l-esperjenzi. Aħna konna noqogħdu ġo din id-dar vera is-soqf għoljin u l-ħitan imkisser għax kienet house of character, kien hemm biċċalqa, kien hemm morajt, kien hemm kamra tal-injam fiha, imma ġifieri allura għax hekk ma jistax jiġru dal-affarijiet jew inkella dal-affarijiet kombinazzjoni. Jiena kont nesperjenza illi meta konna nidħlu fis-sodda jiena u l-mara tiegħi, konna nitfu d-dawl, jgħaddu dak il-qisu sija u nofs u dejjem oħroġ il-għaġeb fl-istess ħin. Fl-10 u nofs ta' billej, inħoss dexa, tila ma' saqajja, ma' koxti, u kont ninħasat. U kont inqum u ngħid, warrajt il-mara di biex taf kif tittanta ftit. Indur leha, inqajjimha u nsiba stenduta rieda. Ħassejt ħażin forsi ħlomt u kont nerġa' mmur norqod. Jgħaddi ftit ħin u nerġa' nħoss u dik kienet tkun dexa kiesħa, tiela ma' koxti, ma' l-inertaj. Mux forsi kellek xi problema? Le, ma kelli l-ebda problema medika u issa ngħidlek nasal għalija dal-waqt. Wara li kont inħoss dan il-feeling, darba minnhom qed ħanisfida, ħanuqgħod ma niċċaqlaqx u ħanara xa jiġri. U din id-dexa komplittiela sakemm waslet sal-parti tiegħi. U taf kif dak il-ħin inħsatt u rġajt terġajt inħsatt ma nafx inħoss, fehmet? U naħseb illi dak il-ħin kienet illi qed tisma' realizzajt illi ħakolli bżonn immur niċċekkja biex nara jekk forsi għandi xi kundizzjoni jew xi ħaġa tabib għaliex ifhimni mal-parti tiegħek dawn mhux affarijiet taċċajt. Imma t-tabib ir-riżultat ma rriżulta xejn. Reġa' wasal lejl ieħor u bdejt nerġa' nħoss din id-dexa Marija tal-ħniena reġa' ġejja. U dak il-ħin żammejt sod u qed ħanar x'ħajiġri.
U għettet imma ma jistax ikunu jiena biex taxxaqa jiena il-mara tbagħti mill-bart, ġifieri idea tiskanta kemm ikunu kisħin jew problema ta' ċirkolazzjoni jew ma nafx u qed titmejjel bija, qed forsi qed tiċċajta nduru nerġa' nsibha rieda. U ħallejt u ħadd pjaċiri ġifieri u qomt bil-ożor mxarbin ġifieri mhux qed niċċajta. U wara ftit qed ħanara nkellimx il-xi ħadd illi forsi għax bdejt ngħid jista' jkun din id-dar fiha xi ħaġa stramba. Jien tal-ħut nkolli eġġieli u toħod l-kutrek. Bdejt xi ħaġa paranormali. Le, ma l-mara tiskanta meta torqod titlaq u daqshekk ġifieri m'għandekx ċans illi jekk torqod il-mara mhux ħadd toqgħod tiċċaqlaq hekk mhux toħod lil-lowż. Inti fuq il-mara tgħidli ma Marti tal-ħut. Le. Xi ħaġa paranormali jekk għadni ma nistax nifhemha kif inkun qiegħed motti jekk bil-kut pum. Le, ma li jaqbdu neħħu dvalja taħt il-platti. Ma kienx il-magic. U niftakar imbagħad kien tani biċċ-apparat jedulu biex jaqbad il-vuċijiet tal-ħiersa u kont nisma' affarijiet strambi. Kont nisma' u kont tajtulu l-dan somma meta tfajtu jirrekordja bil-lejl u għalli isma'na għalli dal-ħanż mhux ħansemmaħħomlok għalli affarijiet ta' twerwirem. Għalli però bażikament to cut a long story short għalli da hemm saħħara qed babaslek il-bajt. Jiena ifimni, il-mara kont kellimta, kellna l-ġliet, ġifieri għax kienet qed taħseb li qed ikolli ċertu wet dreams jew xi ħaġa. U qed isma' tilgħamel naqbdu qed noħorġu l-barra minn din id-dar. U jiena mbagħad bqajt kurjuż. U dan insomma komplejt nagħmel ir-riċerka jiena u sibt illi anke għandhom isem daw apparentament huma komuni li daw il-ħarsijiet ikunu jiġu jagħmlulek din il-isu viżitek matul il-lejl u jgħidulhom għandu kun succubus u incubus. Jew incubus, jew xi ħaġa. Ma jiena naħseb is-succubus biet illi naħseb x'kienet jiġrili. U minn dakinhar law insomma. Kont taf li kien hemm correlation ma' l-alien abduction illum il-ġurnata jisuhom. Ejju. M'għandekx alien. Le ma kienx alien, ta' ma naħsibx li kien alien. Jagħmluhom ukoll dawn l-affarijiet l-alien. Probing fil-patata. Le, dak qatt ma kelli s'issa. U tiskanta u di oħra wkoll bil-ħaq punt ieħor li da meta kien insibni mal-mara. Dejjem kien jagħmel li dil-biċċa xogħol. Ġifieri meta kont norqod waħdi pereżempju l-mara torqod għand omma, ma kien jiġri xejn. Issa jista' jkun kombinazzjoni, ma dejjem kien isibni mal-mara. U issa minn dakinhar law ġifieri tkellimta mal-mara u sirna open dak it-tip ta' ikonna threesomes u dal-affarijiet. Aċċettat il-mara. Aċċettat. Għax da fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx kontroll fuqhom dawn l-affarijiet x'nagħmel nibdel id-dar. Dak iż-żmien saħli għalli bdelnija u jiddispjaċina l-lum il-ġurnata. Infatti l-lum il-ġurnata nħostja orgy parties u daw l-affarijiet biex nirreplejsaw dak il-feeling illi tlifna. Kollox open allura ġejdi. Infatti jekk tittella il-numru wkoll fejn jistgħu jikkuntattjawna jistgħu jsibuna fuq dan il-numru partikolari, WhatsApp messages jew xi ħaġa, jistgħu jidħlu fuq l-OnlyFans tagħna li x'inhu ftaħna OnlyFans. Mhux OnlyFans eżatt, ftaħna platform tagħna onlyfatati.com. illi jistaw jagħmlu kuntatt magħna minn hemmhekk, niltaqgħu ikonna monthly meetups ġieli anke fejn meta ma nistaportux nagħmluhom weekly wkoll fejn jagħmlu dan is-seances li nġibu l-fatati ġifieri daw li jkunu fatati bi problemi sessuali bħalna u nagħmlu dawn il-seances sessuali qed tifhem fejn naqdu kollha flimkien u mbagħad meta nilħqu dak il-ċertu feelings hekk tifhem kulħadd jinfexxi jinħexa u infatti għandna ġifieri daw is-sessions insejħulhom ghost busting. Grazzi ġejdi tal-istedina tagħna. Aħna nixtiequ nistednuk fuq tagħna wkoll. Issa intu kissa nkellem daqsxejn il-partners tiegħu intu gdat ejja wkoll. Tajba neħdu pjaċir. Thank you ħafna. Nirringrazzjak.